Ġejt injorat meta tajt parir li darras lil ħafna u wara ġara. Hekk kiteb l-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista Alfred Sant, il-predeċessur ta' Joseph Muscat u l-bniedem li tant imbotta biex Muscat jibda jmexxi lill-Partit Laburista fl-2008. U kiteb dan fid-dawl tal-aħħar żviluppi fil-pajjiż wara li skont Sant l-iskandlu tħalla jtektek u ħannar wara li 3 snin ilu inqalgħu l-istejjer dwar il-kumpaniji segreti fil-Panama. Fakkar kif dakinhar kien tal-parir li darras lil ħafna tant li ġie injorat. Alfred Sant li kien għal xi snin bħala l-kap tad delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew sakemm Muscat imbotta lil Miriam Dalli f'Mejju li għadda qal li pajjiżna għadu qed jara kif jistejqer mit-telenovela politika u kriminali li ħakmitna fl-aħħar jiem. L-eks mexxej Laburista kompla li meta l-iskandlu jikber sew, iċ-ċansijiet huma li ma tqumx vampanar u daqshekk iżda jibqgħu jiskattaw episodji ġodda li jkomplu jarqu s-sitwazzjoni. Tenna li m'hemm xejn aktar perikolus minn hekk. Sant qal li hu kruċjali li dak li jservi biex iqanqal taħwit u dnubiet jinqal għal barra malar kemm jista' jkun. Fis-16 sena li dan mexxej Laburista bejn l-1992 u l-2008 u jibqa' mfakkar għal mod kif nadda fil-Partit Laburista mill-elementi estremi u f'xi drabi violenti li kien maħkum minnhom fis-snin ta' qabel. 3 snin ilu meta faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers żvelat mill-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia, Sant kien qal li fl-interess nazzjonali id-deċiżjoni onorabbli kellha tkun li Konrad Mizzi riżenja malar kemm jista' jkun.